Vot ta' 90% favur, votazzjoni li saret fil-jum tal-ħadd, il-piloti tal-Air Malta approvaw il-ftehim kollettiv proposta lihom għal 5 snin li ġejjin. Votazzjoni li tissiġilla l-qbil li l-Assoċjazzjoni tal-Bdoti iktar kmieni matul il-ġimgħa li għaddiet laħqet mal-Gvern u mal-Kumpanija Nazzjonali tal-Ajru l-Air Malta wara negozjati li ħadu bosta ġimgħat. Il-Prim Ministru Joseph Muscat sostna li dan il-ftehim ifisser li issa l-Air Malta tista' timxi l quddiem u ssir il-linja tal-ajru tal-Mediterran. Dan kien l-aħħar minn sensiela ta' 5 ftehimiet kollettivi li l-Air Malta iffirmat mat-taqsimiet kollha tal-ħaddiema tagħha. Fl-ewwel kummenti tiegħu, il-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi spjega kif il-vot favur mill-First Officers u l-Kaptana ifisser iktar flessibilità u anke ġustizzja mal-komunità tal-piloti. Mix-xahar id-dieħel nistgħu nibdu nutilizzaw l-IASA practices, l-international practices, biex bekk il-pilots tagħna jkunu jistgħu jtiru aktar sigħat u se nkunu qegħdin f'pożizzjoni li nżidu mal-1500 flight ġdida. Jiena konvint li dal-flights nistgħu noperawhom mod fejn li l-airline tagħmel il-qlieħ u l-fokus tagħna minn issa l quddiem se jkun fuq wieħed kummerċjali u strateġiku biex niżviluppaw dak li qal il-Prim Ministru li hija l-airline tal-Mediterran. Fost l-ewwel reazzjonijiet, il-qbil tal-Assoċjazzjoni tal-Piloti kien innutat b'mod pożittiv ukoll mill-Kamra tal-Kummerċ li nnutat kif l-interess nazzjonali u l-ġid komuni kif mistħoq ingħataw l-ogħla priorità. Il-Kamra tal-Kummerċ appellat biex l-interess nazzjonali jitpoġġa fuq quddiem u jkunu evitati għal kollox sitwazzjonijiet li jistgħu jixħtu xi inċertezzi fuq l-operat effiċjenti ta' elementi kruċjali fl-ekonomija Maltija. Għaldaqstant tittama li issa isħaba ta' inċertezza dwar l-għajxin tal-kumpanija telqet għal kollox, għal ġid tan-negozji u ċittadini Maltin. Issa, temmettejt għandna niżguraw li l-pjan ambizzjuż tal-Air Malta iseħħ.